Biftej miffirmat l-erba' filgħodu bejn il-Gvern u l-Union Maltija l-Infermiera u l-Qwiebel ġie assigurat li fil-ftehim bejn il-Gvern u Vitals Global Healthcare il-ħaddiema rappreżentati mill-Union se jibqgħu impjegati tal-Gvern bil-kundizzjonijiet u l-benefiċċji kollha li dan iġib miegħu. Xi ħaġa li mhux biss tassigura li l-ħaddiema jibqgħu jgawdu l-istess kundizzjonijiet ta' xogħol li qed igawdu bħalissa, imma kif sostna Colin Gallia, Segretarju Ġenerali tal-MUMN, se jaraw titjib tant meħtieġ fl-isptarijiet San Luqa, Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Kullum aħna mistrieħ li lħaqna ftehim li bażikament qed jissalvagwardja l-interessi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol u s-salarju tal-ħaddiema tagħna. Il-professjonisti kolli aħna rappreżentaw fil-waqt li fl-istess ħin ovvjament se jkollna l-qabża fil-kwalità dak li huwa ambjent u dak li huma standards. Tenna li dawn l-isptarijiet dew tajjeb li rwol tagħhom, imma b'dan l-investiment ta' Vitals Global Healthcare se jaraw titjib bżonjuż f'dak li hu l-bini u l-ambjent, tranzizzjoni għal state of the art. Bidla li se taffettwa pożittivament lil ħaddiema u l-pazjenti. Illum nafu challenges kbar li joffru l-binijiet eżistenti kemm ta' Għawdex, St. Luke's u Kerin Grek, u ovvjament il-membru tagħna ħaq ukoll li jkollu ambjent state of the art biex ovvjament ikun kuntent jaħdemu u fl-istess ħin dik il-kuntentezza jipproduċi anke fil-servizz li nagħtu lill-pazjenti. Il-ftehim jiżgura wkoll ħidma biex Vitals Global Healthcare tagħmel mezz li ħaddiema barranin li jiġu jaħdmu pajjiżna f'dan il-proġett fi żmien sena jkunu kapaċi jikkomunikaw bil-Malti. Barra minn hekk hekk kif l-isptar ta' Għawdex jibda jimpjega aktar nies, lawċin li jaħdmu Malta jkunu jistgħu skont il-ħtieġa u l-ordni tal-Mertu jingħataw trasferiment lejn Għawdex. Colin Gallia innota kif il-ftehim ma' Vitals Global Healthcare se jolli l-standards, inkluż tas-saħħa u s-sigurta, kif ukoll tat-taħriġ, permezz tal-ftehim ma' Partners Healthcare International, wieħed mill-aqwa mseħbin għat-taħriġ fid-dinja. Xi ħaġa li nnota wkoll il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern li tenna li mill-bidunet il-Gvern assigura li kien se jissalvagwardja u jsaħħaħ mhux biss il-kura tal-pazjent imma anke d-drittijiet tal-ħaddiem. Xi ħaġa li llum intwered biċ-ċar.